għanna nassiguraw li l-edukazzjoni tkun inklusiva li tippromovi l-abiltajiet differenti u li tipprepara tfal tagħna l-karrieri tal-futur. Dan sabiex inkomplu nsaħħu s-sistema edukattiva u nkomplu nibnu fuq it-tajjeb li diġa għandna. Dan qalet l-Europarlamentari Miriam Dalli waqt li kienet qed tindirizza attività fiż-żurrieq bit-tema Malta l-livelli jmiss. Għalija l-edukazzjoni għandha tkun xi ħaġa li tagħmlek kuntent u mhux li jkun hemm pressjoni żejda. Nemmen f'edukazzjoni li ma tkunx l-istess għal kulħadd, imma edukazzjoni li tkun flessibbli għal ħtiġijiet ta' studenti differenti. Hija semmiet kif waqt laqat li kellha mal-istudenti, semmet il-proposti tagħhom u t-talba lis-sistema edukattiva tagħti iktar importanza lill-aspett soċjali. Saħqet ukoll fuq il-bżonn li tingħati żjed importanza lill-isport u lis-sistema edukattiva tagħna tieħu ħsieb iktar is-saħħa mentali tal-istudenti. Hija saħqet li hekk kif teknoloġiji bħal blockchain u l-intelligenza artifiċjali diġà jinsabu magħna, il-preparazzjoni taż-żgħażagħ m'għandix tkun waħda biss akkademika imma li tnibbet fihom sens intraprenditorjali. Miriam Dalli selmet li l-Malta ħielsa u saħqet fuq l-importanza li 40 sena wara inkomplu nibnu fuq il-legat ta' Mintoff u s-suldati tal-azzar li ħadmu għal Helsin. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.